ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sal-aħħar tas-sena li għaddiet il-Kaxxa ta' Malta reġistrat deficit ta' 950.4 miljun euro, jiġifieri 4.9% tal-prodott domestiku gross. Dan kien ifisser tnaqqis ta' 0.6 punti perċentwali meta mqabbel mad-deficit li reġistra pajjiżna fl-2022. L-NSO qal li d-deficit tal-Gvern fl-2023 irreġistra titjib ta' 14.4 miljun euro minn dak irreġistrat fis-sena ta' qabel. Dan għal-fatt li dħul sieħ tal-Gvern żdied b'581 miljun euro, waqt li n-nefqa totali żdiedet b'566.7 miljun euro. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika żied jgħid li matul is-sena li għaddiet id-dejn tal-Gvern żdied b'768.1 miljun euro fuq l-2022 biex laħaq id-9,768 miljun euro. L-NSO żied jgħid li matul is-sena li għaddiet il-proporzjon tad-dejn imqabbel mal-ġid nazzjonali irreġistrat tnaqqis ta' 1.2 punti perċentwali għal 50.4%. Intant ċifri pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat juru li d-dejn ta' Malta huwa 9.6% inqas mill-kriterji tad-dejn tal-Unjoni Ewropea. Il-Eurostat żied jgħid li 13 pajjiż Ewropej kellhom id-dejn tagħhom ogħla mill-kriterju tas-60% tal-prodott domestiku gross. Bl-olarati jiġu reġistrati fil-Greċja bi kważi 162%, l-Italja b'137% u Franza b'aktar minn 110%.